fl-edizzjonijiet li għaddew mija jiltaqtini darba. Kif inti Matejus? Tajjeb ħafna, inti orrajt? Jien orrajt li qegħdin hawnhekk orrajt. Tajjeb. Mela, semmejta fil-bidu tal-programm ukoll, illum nitkellem għal xew min jgħidlek isma' l-ġiri huwa ħażin għall-irkubtejn. Tajjeb. Vera di? Mela, hawn ħafna idejat, hawn ħafna myths ngħidulhom aħna illi huma kunċetti żbaljati illi nisimgħu ħafna ta' spiss illi jibqgħu jiġru qishom minn ġenerazzjoni għall-oħra u fil-verità ix-xjenza anka fejn jidħol mistoqsijiet bħal dawn dejjem għandha qisha risposti. Biex nibda mill-ewwel fuq li saqsejtni le huwa l-ġiri u l-mixi ħażin illi jagħmel ħsara. Mela jekk jiena għal-mod tal-kelma ma jkollix sliper tajjeb, jekk jiena mmur fuq xi tip ta' art illi naf li nista' nilwisi jew anke forsi ġignijar minn hekk, iva hemmhekk il-mixi u l-ġiri jista' jkun perikolus. Però mixi u ġiri magħmul sew, tajjeb, anzi, sabu illi huwa ħafna ħjar minn tip ta' sport iktar li għandu impatt fuq ċertu għada mu joints bħal pereżempju l-futbol. Ġifieri kollok tażel bejn inti tmur mixja u bej futbol, iċ-ċans li tweġġa huwa ħafna iktar fil-futbol pereżempju. Allura. Imma permettili għaliex li timxi m'għandek bżonn l-ebda instructor jgħalmek kif timxi laqas li tiġri. Ġifieri inti la darba jkollok iż-żarbun tajjeb mhux suppost tagħmel. Tajjeb, l-ironija qiegħda hawnhekk ukoll Mirej illi ġieli anke jkollna ċertu imbalances f'ġisimna. Ġieli anke pereżempju ikun hemm angoli fis-siq stess li rridu nikkorreġuhom xi ftit. Fejn hemmhekk jgħinuna ħafna il-physiotherapists u anke forsi xi podiatrists li jgwidawna ftit għax anke iva u diversi nies li anke jkollhom bżonn ċertu suletti biex ma jibqgħux jagħmlu ċertu ħsara illi l-qudiem tista' anke tirriżulta f'affarijiet forsi xejn iktar serji. It-tieni mit. Sewwa. Iktar ma tereq, iktar titlef xi ħadd. Tajba wis. Fil-verità ġifieri anke jekk aħna immorru l-baħar allura jekk noqogħdu taħt ix-xemx aħjar x'iktar ma nereq iktar ħireġ xi ħamm. Fil-verità l-ara huwa sistema ta' ġisimna kif iżomm u jikkontrolla t-temperatura tal-ġisem. Ġifieri, billi noqgħod bil-qiegħda nagħlaq eidi tajjeb u noqgħod nippretendi li ħajdu bix-xaħam, fil-verità dik hija gidba. Dak l-ara li qed nitilfu anzi kemm importanti nirriplejsjawh malajr kemm jista' jkun. Nirriplejsjawh billi nixorbu iktar ilma. Ġifieri, mhux vera li l-ilma ħajkawża l-water retention. Kif hawn min jgħidlek anzi l-ilma jnaqsu l-water retention. U mhux vera li l-ilma ħajgħamel xi ta' ħsara oħra. Anzi, għandna bżonnu biex dak l-ilma li nitilfu nibdluh fil-ma tajjeb illi kullu ħadnem malajr. Nixxemmex hekk u jibda ħireġ l-araq, ma kunx qiegħda nagħmlu. Kważi ħsara biss kif jgħidu ħsara l-ġilda. Forsi qiegħda nagħmlu. Eċċetra, le. Naf li tittamel training. Niġbidlek sar. Aħjar li titrenja fix-xemx? Mela, di tajba ħafna wkoll. Hemm min jissuġġerixxi li training fix-xemx again normalment għax anka tkun qed tera iktar u aħjar. Fil-verità studji sabu illi il-performance tal-bniedem meta tkun sħana qawwija tkun iktar batuta milli kieku aħna qegħdin f'temperaturi iktar normali. U aħna skop ta' training x'inhu? L-iskop ta' training huwa niċċaqalqu kemm nistgħu u b'mod tajjeb biex aħna naraw ir-riżultati. Mela jekk jiena wara kwarta għax qiegħed f'xemx taqlija jgħid, mhux aħjar inkun pereżempju f'ambjent iktar kiesaħ u nagħmel sija. Ġifieri l-kunċett li noqgħod niġri bil-fors fix-xemx mhux ideali. Fatt qablek kellna missiedna lil Kirsten u hija atleta, però waħda l-affarijiet li qaltilna hi li tmur vera kmieni, ġifieri kważi qabel ma titla' xemx. Ġifieri xemx tkun għadha mhux kemm numru ta' vantaġġi kbar marbuta ma' għalfejn aħjar titrenja filgħodu. Fosthom anke ma nafx semmitix Kirsten ukoll illi studji sabu li meta aħna nitrenjaw fuq stonku vojt l-ewwel ħaġa filgħodu. Interessanti hemm ċertu xaħam sabu persentaġġ żgħir ta' però dik in-naqra ta' kuljum tgħin ukoll illi jista' jaħraq daqsxejn iktar. Ovvjament di ħaġa ġenerika, ġifier dak li jkun jekk pereżempju jekk ma jieħu xejn jistordi malajr, dak ikun perikolus. Imma b'mod ġenerali l-maġġoranza tan-nies. Imma l-argument, ġifieri jiena assumu jiena qomt filgħodu u tlaqt u għamilt il-mixja tiegħi u bagħad mort lura u ħadd il-breakfast. Okej. Fil-verità. Cereals ġifieri u aktar aħjar li minflok ħadd isir u mort mixja, aħjar mort mixja u bagħad ħadd lura. Hija xi ħaġa avvanzata għax essaċċi fimni inti l-iktar li jgħod huwa kemm tiekol f'ġurnata u x'tiekol. Però l-ħin ta' fiex ħin tiekol f'ċertu każijiet iva jista' jilgħab xi ftit. Ta' però mhux xi ħaġa daqshekk indispensabbli. Però ikkonfermajtuh dal-argument, ġifieri xi tkellmet qablek u ma rridx nara li jgħiduli mela isma' u ma semaħħiex għax kienet jagħmel il-makeup dak il-liġi. U kien ġew ġenitaj. Ma rridx illi dak li jkun jgħid mela l-akilt il-breakfast illum ma nitrenjax għax hemm min jispiċċa jagħmel dawn l-esaġerazzjonijiet. It-training dejjem huwa tajjeb, imma hemm ċertu qishom advanced techniques ngħidulhom aħna illi jistgħu jgħinuk dik in-nar iktar però mhux differenza drastika. Crunches u sit-ups. Vera jgħinuk titlef ix-xaħa? Tajjeb ħafna, mela dan huwa misconception waħda minn dawk il-popolari ħafna. Illi jekk jien għandi xaħam madwar zaqqi mela ħanqod nagħmel is-sit-ups u l-crunches ħalli jitlaq.
fil-verità Ma jitlaqx. li nkunu qegħdin nagħmlu jekk qed nagħmlu sew għax jissanka daw l-exercises isiru ħżiena u jagħmlu aktar ħsara fl-ispina milli ġid. Però jekk isiru sew, huma li jkunu qed jagħmlu tkun qed issaħħaħ inti il-muscles ta' żaqek. Issa, billi saħħaħt il-muscles ta' żaqek ma jfissirx li x-xaħam ta' quddiem dak il-muscle inti qiegħed tisparixxih. Ma jitlaqx. Ma jitlaqx, ġifieri li inti qed tgħin biex jonqos iva għax kull exercise qed jgħin għax-xaħam. Però kif għamilna l-crunches nistgħu nagħmlu 100,000 exercise ieħor illi jkunu wkoll qed jgħinna naħarqu x-xaħam. Anzi, bażikament dawk l-exercises li jinvolvu iktar is-saqajn ħaj waslu biex jaħarqu iktar xaħam minn exercises inqas ikkomplikati bħal famuż crunches pereżempju. Crunches huma daqsxejn komplikati, s-sita. Fimni, dependi anka kif tkun qed tagħmilhom eċetera eċetera, però iva hemm exercises li jużaw iktar enerġija, li jużaw muskoli ikbar minn ġismek, allura ħaj wasluk biex inti taħraq anka iktar xaħam in the longer run. Issa semmejt li jekk tuża saqaj qed tgħidli mela hemm xi ammont ta' sigħat li wieħed għandu jagħmel biex jitlef ix-xaħam tipo kardio sa iktar kmini għadda kardio x'inhu? Kardio meta wieħed jimxi jew jiġri. Hemm xi ammont ta' sigħat hekk hemm wieħed għandu jagħmel. Mela studji sabu li l-ideali mirej li kun li nsibu bilanċ bejn dawk li jgħidulhom cardiovascular exercises, cardio u resistance exercises fejn użaw aħna l-muskoli. Tajjeb għaliex għax għandna bżonnhom it-tnejn. Għandna bżonn il-cardio exercises l-iktar għax dawk jgħinuna biex naħarqu ħafna kaloriji waqt li huma verament tajbin għas-saħħa b'mod ġenerali tajjeb. Ir-resistance exercises jgħinuna biex nissudaw u nibnu ftit muskolu. Issa nerġgħu ngħidu kif tkellimna anka l-ġimgħat li għaddew illi jekk aħna nisa ma jistax ikun li ntellaw muscle daqs raġel, ġifieri ma rridux nibżgħu minn dawk il-weights, anzi il-figura tagħna ħatibqa' l-bogħod minn dik ta' raġel. U dawn l-exercises jgħinuna biex in the longer run anka l-metabolizmu tagħna jgħidulu illi huwa sistema ta' kif ġisimna jaħraq il-kaloriji tkun impruvjata anka fit-tul ta' żmien. Mela mhux biss ingawdu waqt is-session, però dak ir-riżultat li ħadna mis-session ingawduh għat-tul ta' żmien ukoll. Tajjeb, ġifieri iktar m'għandna muscle sa ċertu punt inqas ħajkollna xaħam. Mela, jekk kien iddeċidejt li ħammur fil-għodu ħammur niġri jew ħammur niġġoggja ftit. Huwa importanti li nistretċja qabel, stretching huwa importanti forsi jgħinek għal-qtuħ tal-laħam. Interessanti, mela, misconception qawwija hija li l-stretching ħajnaqqas il-qtuħ tal-laħam. Mhux vera. Mhux vera, l-stretching ħajna ħafna biex nibqa' flexible u biex niprevjeni injuries il-qudiem. Però jnaqqas il-qtuħ tal-laħam ma taħdimx hekk. Il-qtuħ tal-laħam nikkontrollawh għas nistgħu ngħidu għas naqsuh billi niklu li suppost u kemm suppost u li nistrieħu. Jiġifieri, u x'inhu dak huwa muscle illi għandu bżonn jerġa' jirriġena ruħu tajjeb u bażikament ħalli jerġa' jkun tajjeb għas-sessions illi jmiss. Mhix kwistjoni aktar ma nistreċċja il-qtuħ tal-laħam ma jisparixxi. Ftit tal-saxur ilu, kellna l-famuża ġidja ta' Malta, l-famuża il-President Fanran. Sewwa. Tara ħafna nies li jattendu għalija unħu pjaċira li xkolħat t-mura l-kawza ġusta. Pero rajtu kol ħafna tfajliet u ġuventur wara minn jollu l saqeħlem, ġivi li tara l-għamna kux fel-ħujt l-għawlura qassadarjali. Iva. Hemm xi mod jien ħassejt qed naħseb ikunu pruvaw jagħmlu xi ħaġa li forsi wieħed ma jkunx treni għaliha. Ekku, ifhimni dik narawha wkoll sa ċertu punt, jiġifieri mhux biex naqbes għalihom, però biex naraw ir-raġuni anke fl-logħbiet tal-World Cup, pereżempju tara l-plejers l-aħħar ftit minuti, krampi jgħidulhom tajjeb jiġifieri li huma jkollhom bżonn li dak li jkun jistreċċjhom eċetera eċetera. Dik tipikament tkun iva li huma mhux imdorrin għal dik l-intensità jew dik il-frekwenza ta' exercise jista' jkun naqsim mill-ilma. U neqsin jista' jkun ukoll mill-melħ u minn ċertu minerali oħrajn anke fosthom il-potassium illi forsi ma għadux xi ftit attenti u ma kinux preparati biżżejjed għall ammont ta' nutrizzjoni li kellhom bżonn. Tgħidli daw jilagħbu l-World Cup kif jista' jkun ma kinux preparati. Iva x'aħna hemm ċertu intensità, speċjalment meta l-logħba tmur għall-extra time, jiġifieri apparti siegħa u nofs ikollhom xi nofsi oħra msieken. Dik tkun xi ħaġa ta' tbażwir biex inpoġġu għaj. Ikunu għajju. Tajjeb, li forsi inti rajt ukoll kien illi wara l-mixja kien hemm beda jistreċċja. Dak huwa l-aħjar ħin biex tistreċċja. Wara. Wara iva, għax il-muscles tiegħek huma sħan, il-muscles tiegħek għamlu ċertu eżerċizzju, allura anke l-flessibilità tagħhom tkun ħafna aħjar. U hekk innaqsu anke nkomplu nimminimizzaw ir-riskju tal-injuries. Interessanti, ma nxaf li idealment wieħed Wara huwa ħafna ħin aħjar iva.
No sweat, no gain, vera? Ekku, mela. Badilek fuq. Ġa naqbdu fuq Lara, Iva. Bażikament le, iġifieri, min għal-mod tal-kelma naraw anke aħna events sportivi. Barra minn Malta jkunu libsin affarijiet minħabba l-Bart. Ġifieri dawk għax mhux qed jerqu, mhux qed jagħmlu exercise, mhix kwistjoni. Nerġgħu ngħidu, Lara huwa sistema, huwa mod kif ġismek jikkontrolla t-temperatura tal-ġisem. Mela huwa l-ebda indikatur ta' kemm qed taħraq xi ħam jew le. Assolutament. Għax-xeraq iktar ma jfissirx li titlek iktar xi ħam. Issa, daħlet it-trend issa ilha ftit f'pajjiżna forsi qabdet ngħidu ftit wara pajjiżi oħrajn. Kulħadd imur yoga u hawn min nisiba bħala tajb għal-medjazzjoni, jikkalma ftit, taqta ftit mill-istress, mill-ġurnata ta' kuljum. U min jgħidlek isma' dik tgħinek anke biex taħraq ix-xaħam. Vera jew le? Mela, il-yoga hija prattika eċċezzjonali kif qed tgħid inti għal kontra l-ansjetà, studji sabu li anke depression u l-istress. Però minn studji oħrajn li jagħmlu biex jaraw kemm jaħraq kaloriji waqt il-yoga, le, mhijiex l-iktar prattika tajba biex nitilfu x-xaħam. Ħanerġa' ngħid mhux qed ngħid li l-yoga mhux tajba, assolutament. Imma skont għalli ma skop inti qed tagħmilha. Mela jekk inti qed tmur għal-yoga għal fat loss, jiddispjaċini ngħid li mhijiex l-aħjar sistema. Però jekk inti qed tmur biex anke tħossok ta' kuljum aħjar, timmedita sabu li anke kif jaħdem il-gatt tajjeb hija parti oħra minn ġisimna. Ukoll tirregola permezz tal-yoga u exercises oħra ta' medjazzjoni. Però ma jfissirx illi għal fat loss hija l-aħjar prattika. Dejjem hemm prattiċi aħjar kif semmejna l-cardio u resistance exercises waqt li ovvjament noqogħdu attenti kemm u x'qed nieklu illi ħajkunu ħafna ħjar għal fat loss. Jien naħseb dejjem irridu nżommu f'moħħna l-kċina, ġifieri jekk mhux mmorru pass-soltre mmorru fis-supermarket u noqogħdu attenti x'indaħlu fil-kċina. U nkunu kielna qabel morna s-supermarket dik xi ħaġa importanti. Taf li dik vera, Dik hija powerful ħafna kemm naqbel magħha di. Iva. Tmorrux tagħmlu shopping tagħkom tal-ikel bil-ġuħ. Għax dak il-ħin kollox. Kull ma tibda tara jibda jgħod ma tibda tixxieħ, tibda titfgħu fi. Vera di. Mbagħad il-problema qiegħda aktar minn hekk, illi jekk inti qiegħed id-dar u f'mument ta' glorja mela vera kuntent, jew f'mument vera depressed, vera għaddi xi ħaġa. Il-bniedem dejjem ħajmur għall-ikel l-iktar jassoċja forsi ma' dwejja jew inkella mal-ferħ. Normalment kif qed ngħidu jkun jew l-alkoħol jew iċ-ċikkulata. Mela jekk inti xtrajtu qiegħed id-dar, jew it-nifdaqqa tant lar. Jekk inti xtrajtu qiegħed id-dar iċ-ċans huwa kbir illi mhux biss dakinhar imma l-ġimgħa ta' wara inti tkompli. Mela tajjeb, l-ewwel nibdew mis-supermarket biex noqogħdu attenti. Skużani se ndaħlu magħna. Mill-kċina nieklu imorru s-supermarket noqogħdu attenti x'inġibu magħna. L-aħħar domanda tal-lum, miski meta jiġi hawnhekk nibbombardjaw bid-domandi. Il-fatt li tkun fit, tagħmel xi differenza fl-irqat tagħna, norqdu iktar, norqdu inqas? Tajjeb, mela, hawn min jgħidlek isma' aktar ma tkun fit, inqas għandek bżonn torqod. Fil-verità billi inti fit m'intix superman jew superwoman, jiġifieri anzi, peress li inti għamilt ammont ta' exercise, ġismek il-muscles tiegħek għandhom bżonn jirkupraw, għandhom bżonn ifiequ, ħalli inti għas-sessions li jmiss terġa' tkun tajba. Issa, l-isbaħ waħda qiegħda hawnhekk illi ħafna nies jgħiduli kemm norqod aħjar meta nkun attiv, meta nkun fit. Iva, studji sabu illi ġismek peress li għandu l-bżonn illi jorqod ħajjejnek biex torqod ħafna aħjar. Jiġifieri, kif tkellimna anke f'ġimgħat oħrajn Mirejl. Dawn l-affarijiet it-tajbin għandhom il-ħbieb it-tajbin. Mela, l-exercise huwa ħabib tal-irqat, huwa ħabib tal-itikol tajjeb u l-toqgħod attent x'tixrob. Nismgħu ħafna stejjer ta' nies jgħidulek jiena meta noħroġ pereżempju nixrob, tiġini leblieba s-sigaretti, imbagħad jaqbadni l-ġuħ imur nikol il-junk food, imbagħad ma norqodx sew, l-għada u ġieħ ta' ras, il-bossi gerger u nibqgħu sejrin hekk. Meta fil-verità jekk naqbdu r-rotta tajba, iva ħaniltaqgħu ma' ħafna ħbieb fis-sens kemm ovvjament ma' min inkunu. U anka parti minn ħajjitna awtomatikament ħanamlu għażliet aħjar tipikament. Isma' tissemmi il-ħbieb, inti għandek Facebook? Għandi Facebook. Idħol fuq il-Facebook page sana l-on-net taqbad id-dajfa, jitħal id-dajfa jitra. Idħol hemmhekk huwa faslajk u ovvjament aħna naġġornawkom fuq il-programmi li hu l-mistednin li kollha. Ħajmorru għal waqfa qasira ta' riklami b'hawn hemmhekk u segwu l-programm LTV.